il-Festa ta' San Patrizju. Festa li tiġi ċelebrata fil-Florjana mill-bidu tas-seklu 20, speċjalment fl-inħawi ta' Balzunetta fejn f'dawn l-inħawi kien hemm stazzjonati soldati Irlandiżi. Din il-festa tal-Qaddis Produttur tal-Irlanda għandha rabta speċjali ma' dak kollu li huwa aħdar u minn hemm bdiet tradizzjoni li jsejħu lill-Furjaniżi bħala tal-Irish. Din is-sena se terġa' tiġi organizzata attività oħra fejn għat-tielet sena konsekuttiva il-Kunsill Lokali tal-Florjana u l-Florjana Ajax Sports Club se jiċċelebraw din il-festa bil-sem ta' St. Patrick's Sunday. Tul din l-attività se jkun hemm spettaklu għal kulħadd, minn tradizzjonijiet Maltin għal dawk Irlandiżi. Se jieħdu semm ukoll Red Electric fejn għal din is-sena se tkun l-ewwel attività li se jagħmlu kunċert fiha u se jkunu qed jintroduċu kanzunetti ġodda mill-album il-ġdid tagħhom. L-organizzaturi se jippruvaw iwaqfu rekord nazzjonali fejn se jkun hemm l-aktar ammont ta' nies li jgħidu cheers lil xulxin. Kif ukoll waqt din l-attività kull min irid se jkun jista' jbiddel il-birra kwalunkwe tiegħu għal kulur aħdar mingħajr ma tinbidel it-toma tagħha. L-organizzaturi ta' din l-attività iħeġġu lill-poplu Malti biex jattendi u jqatta l-ġurnata fil-Florjana fejn il-pjaċir mhux se jonqos, ovvjament f'din il-festa ta' briju u ta' berra.